Ħassima lik Marija mimlija bil-grazzja l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti l-aktar eżis, nerġu nilqawkom għal dil Quddiesa pal kuljum. Jiena Father Manuel inġi il-viċi tal-Parroċċa ta' Marija Immakulata ġewwa Bormla u llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' il-Madonna ta' Fatima fej il-Madonna deret fil-Portugal f'dawk it-tliet xkejken rajja 6 darbit bejn it-13 ta' Mejju u 13 ta' Ottubru ta' 1917. Ejjew għalhekk insegwu il-messaġġ tagħha billi anki aħna narfu ħtijietna u narġu ninaqdu ma' mulej fis-sagrament imqaddes. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallejt dmirijieti. Ħtijati bil-akbar ħtijati. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija dejjem Verġini lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Sawwab f'ruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bit-ħabira tal-Anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem għat-talb tal-Verġni Mqazza Marija bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmim mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pawlu wasal sa Derbi u Listra. Hemmhekk kien hemm dixxiplu jismu Timotju, bin mara Ludija, li kienet temmen imma li missieru kien Griek. U kellu fama tajba mal-aħwa ta' Listra u ta' Ikonju. Pawlu rid jieħdu miegħu, għalhekk qabad u għamillu ċirkonċiżjoni minħabba l-lut ta' dawk l-inħawi, għax kollha kienu jafu li missieru kien Griek. Huma għaddejjin mill-bliet bdew jarfuhom bid-digriti tal-Apostli u l-Presbiteri ta' Ġerusalemm u jħeġġuhom biex iħarsuhom. Hekk il-knejjes kienu jwettqu fil-fidi u jiżdiedu fil-att kuljum. Qasmu imbagħad il-Friġja u l-art tal-Galazja għax l-Ispirtu Santu ma ħallihomx ixandru il-kelma fl-Asja. Kif waslu fl-inħawi ta' Misja, ippruvaw jidħlu Bitinja, imma l-Ispirtu ta' Ġesu ma ħallihomx. Għalhekk għaddew minn Misja u niżlu Troas. Bil-lejl Pawlu kellu viżjoni. Ra raġel mill-Maċedonja wieqaf jitolbu hekk. Ejja l-Maċedonja u għejna. Malli ra din il-viżjoni, malajr fittixna nitilqu lejn Maċedonja, għax fimna tajjeb li Alla kien sejħilna biex immorru nxandrulhom l-Evanġelu. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Aqdu bil-ferħ lill-mulej. Idħlu qudiemu bana ferriħi. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej niskolla tal-art. Kunu għafu li Jahwe u Alla, u ħalaqna u aħna tiegħu. Aħna l-poplu tiegħu
u n-naċ tal-mera tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Għax twajjeb il-mulej għal dejjem it-tieba tiegħu, minn żmien għal żmien il-fedeltà tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-mulej nies kollha tal-art. Jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fitxu il-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulejma kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk id-dinja tabotkom, kunu għafu li lili baditni qabel ma badet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja għax jien ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobotkom. Ftakru fil-kelma li jettilkom. Il-qaddej mhuwiex akbar minn sidu. Jekk ippersegwitaw lili, qatt jippersegwitaw lilkom ukoll. Jekk ħarsu l-kelma tiegħi, qatt iħarsu tagħkom ukoll. Imma dan kollu qatt jagħmlulkom minħabba f'ismi, għax huma ma jafux lil dak li batni. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ħuti l-aktar eżis. Il-messaġġ tal-Vanġelu tal-lum fejn Ġesu poġġi qudiemna is-sagrifiċċju id-dbatija. Torina mill-ġdid il-qalb divina tal-Latan u l-imħabba tiegħu għall-bnedmin. U għalhekk dejjem irridu nitolbu li aħna nkunu kapaċi bħalu li nkunu kapaċi anki ngħinu xulxin din l-istess imħabba. Illum kif għattilkom fil-bidu tal-Quddiesa qudiemna il-Madonna ta' Fatima dawk id-derejt u għandna flimkien magħha tliet xkejkna rajja, Luċija, Francesco, Ċaċinta. Kolli ngħidilkom kum meta naqra dwar id-derejt tal-Madonna ta' Fatima tolqotni ħafna iċkejkna Ċaċinta. Ħadet il-messaġġ tal-Madonna biex nitolbu għall-irwieħ tant għall-qalb, tant kienet tipprova tagħmilha. Spiss war li rat l-ewwel anġelu u bagħat il-Madonna kienet tieqaf anki f'nofs il-logħob u toqgħod tarkub tejha għax l-irwieħ imsiken għandhom bżonn it-talb. U llum naraw ftit mill-qalb ta' Kristu fija wkoll. Għax fl-aħħar ta' ħajjitha din iċkejkna kienet mardet dik il-marda kifra tal-influenza Spanjola. Il-Madonna deretilha u għaltilha nista' nieħdok miegħi issa inkella tbagħti ftit iżjed tal-irwieħ. U hija għażlet proprjament din li tbagħti iżjed tal-irwieħ. Waħedha sfortunatament. Imma dik torina mill-ġdid dik l-offerta. Ġesu hawnhekk illum mhuwiex jagħmel dil-prika da diskors b'sens sens rabjat. Ma dik il-qalb miftuħa tal-persuna li tixtieq tagħti qalba regala l-oħrajn għas-salvazzjoni tal-irwieħ. Ġesu għamilha din bil-kbir meta mieta lina fuq is-salib. Aħna nistgħu nagħmluha fl-offerta tagħna ta' kuljum meta nażlu anki forsi dik iskumdità, dik id-batija għal xulxin. Ejjew fuq l-eżempju anki ta' dan il-qaddisin kbar dawn it-tliet rajja, aħna wkoll nkun kapaċi bħal dawk iż-żgħar nagħtu qalbna
lil ħaddieħor anki fl-offerta tagħna ta' kuljum. Ejju għalhekk issa nresqu quddiem il-mulej it-talb u l-bżonnijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għal Knisja Universali biex aħna dejjem ikollna il-qalb tar-raj bħalma kellu Sidna Ġesu Kristu, il-kapaċità li nagħmlu offerta ta' ħajjitna għal xulxin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum b'mod partikolari nitolbu wkoll Knisja f'pajjiżna, llum ukoll din jiġu ordinati 3 saċerdoti ġodda, nitolbu wkoll għas-saċerdoti kollha biex aħna il-koll nkunu dawk li nirrappreżentaw tassew il-wiċċ ta' Kristu fil-kliem u l-emiel kollu tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-familji tagħna. Kemm importanti li fid-dar nitalmu xi tfisser l-imħabba u l-għajnuna li tfisser anki investiment ta' ħajti għal ħaddieħor. Għamel mulej li l-familji tagħna jkunu tassew benina tal-imħabba fejn nitalmu dawn il-valuri insara nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fl-aħħar ħuti eżis inresqu quddiem il-mulej l-erwieħ ta' ħutna l-eżis mejtin ħallewna biex il-mulej jħenna lihom u jwassalhom għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier qaddis intħobbna tassew, anzi sal-aħħar nifs ta' ħajtek tajta għalina. Għam li aħna dejjem nitalmu nħobbu minn għandek biex inwaslu il-qalb tiegħek fid-dinja kollha. U dan nitolbu bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. B'dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek, għatina mulej li ngħixu ħajja sewwa u li nżommu tajjeb quddiem għajnejna il-misteru tibnek il-waħdini biex ikunu jistgħulna il-wedid tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis.
Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U nfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġini li nislet libin il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewit mas-serafini u l-qawwit tas-sema. Fl-imkima tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex issiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr birek qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġa' ratt il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nwaddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontani nitolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franċesko mal-Arċisqof tagħna Charles mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u ministri tiegħek kollha. Ftakru wkoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marja Immakulata, ma' San Giuseppe l-arus kastismu tagħha, mal-apostli u l-marti glorjużi tiegħek, u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħru kun sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju s-soħuti nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitritin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru min-nuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisni nitolbuk mulej minn kull deni,
Għatina fit-tiba waħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkun ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. Tħarx lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi l xulxin. Ħarruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħarruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħarruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħarruf talla. Danu li neħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħarruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Mulej Alla tagħna, f'dan is-sagrament aħna nxandru l-mewt u l-qawmin ta' ibnek. Atina li nissieħbu miegħu fid-dbatijitu biex naqsmu miegħu wkoll fl-għena u l-glorja u li jgħix jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nerġa' nfakkarkom ħuti li għaddejja wkoll l-ordinazzjoni ta' 3 saċerdoti novelli. Min jixtieq jista' jkompli jsegwi permezz tal-paġna tal-Facebook tal-Arċidjoċesi u nitolbu ħafna lihom matul il-ġurnata. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center.